Jara! Fl-aħħar fil-programm tagħna. Kemm jiena onorat. Mela jiena nistidnek tidħol magħna fuq is-sufan. Id-diva tagħna tal-Maltin Lawċin. Jiena kieku ndum satejn nitkellem ma' Kjara. Imma ħanwastilkom naqra hekk ritratt sabiħ fuq din dan dal-ġojjell Malti u għawċi li għanna u qed ngħidha b'responsabbiltà il-kelma ġojjell. Tibrilla dejja, ma aħna brillanti, ma verament brillanti. Kjara, inti parti mill-istorja Maltija u għawċija. U dik hija realtà li ħadd ma jista' jinnega. Mini Kjara? Inti lek tafni. Kjara hija kompletament differenti minn Kjara ta' fuq il-palk. Ma qasnaf kif nispjega ruħi, x'inqisni żewġ persuni narani. Inti li tafni tista' tgħid. Hemm il-persuna privata u hemm il-persuna pubblika. Kjara hija persuna li taf tħobb, Kjara hija persuna li temozzjona ruħha, li toħroġ ilha demma malajr. Kjara wkoll dik il-persuna rasa ibsa, u jekk tgħidlek irrid di, imma dak huwa it-timbru ta' artista veru, mhux vera ta' Kjara. Kjara, ħanieħdok naqra lura fi żmien. Meta fl-1998 irbaħt il-festival li ħadek imbagħad tal-Eurovision. Kont miegħek. U kont mela. Tiftakar fuq il-vapur dak il-kelb u tilgħin l-ajruplan u l-kelb jiġbidni u l-war titir ġo l-airport. Però x'memorji. Però Kjara, min persuna li kważi ma kien jafek ħadd sirt ikona Maltija. Inbidlet ħajtek. Mill-lejla Spjegalina għall-emozzjonijiet ta' dak iż-żmien. Jiena għamilt snin biex isni ġejt ftijaj, għax anke jien kont xokt daqskemm kienet xi ħaġa ta' malajr isa. Mill-lejla n-naru, bum, f'daqqa waħda, ġifieri filli ħadd ma jaf minn int, filli kull fejn tmur kulħadd jaf minn inti. U ovvjament dak iż-żmien, jien għandi konfidenza nista' nkellmek, dak iż-żmien kien hemm ħafna li bdew jgħidu Kjara għax hija naqra overweight, missa tkun sabiħ. Naqra overweight qalu. X'qalu? Sorry. U mhux dak iż-żmien biss, baqgħu sa 2009 jgħidu. Imma meta jiena ma ninsija qatt l-airport meta kont sejra kien hemm ftit nies u mbagħad kif ġejt kien hemm id-dulluvju. Id-dulluvju li qatt ma rajt bħalu jiena pulizija kullimkien. Ġifieri, Kjara, x'memorji għandek għajt? Ara, jiena waħda mill-memorji li dejjem niftakar fuq l-ewwel Eurovision hija meta ċempilt lilek wara x-show, nibki għaxet l-ek u xekkot nħozni ħazu inti t-linta deka qastaf xawaw. U inti ġift niftijaj kont. Għax jiena kont ħatta vera ħazin. Għax kont kważi rbaħt. Jiena knejt ħajar tiġi l-axħar mi tiġi t-tini. Għax isu xaħat għallek ħa u kif kont se tibdu għadu għulek. Ek. Bl-Inglis jgħidu a miss is as good as a mile, ek jgħidu. Imma Kjara, is-simpatija tiegħek ġifieri eżis Maltin jiena nafa jiena nsifer ħafna. U kull fejt mur, Kjara, Kjara, ġifieri. Xi kultant jiena nużak bħala kun hemm xi ħadd hekk gustus ngħidu jiena naf il-Kjara Użajta darba jew darbtejn. Proset. Kjara, mela, Kjara issa ir-ritorn tiegħek qed ngħid sew. X'inhu dan it-trajettorja, x'inhu dal-vjaġġ li qed naraw issa? Isni iktar kuntatt mal-emozzjonijiet tiegħi issa. Iktar milli għan-nies. Fis-sens ta' inti tagħmel show tagħmlu għan-nies. Issa huwa iktar vjaġġ ta' miegħi nnifsi għalija nnifsi u li għandi hawn. Mhux il-qoxra. Hija ħaġa inkredibbli illi Kjara
tisfida regoli kollha pereżempju ta' kif tippromovi. Ġifieri Chiara f'dawn is-snin kollha ma kellikx xi PR mexin u illum toħroġ fejn toħroġ il-kelma Chiara mhux talli jafu min int, talli kulħadd japprezza it-talent tiegħek. Chiara, nixtieq insir nafek aħjar, nixtieq nidħol u nkisser naqra dik il-qoxra li naf li. Dak il-ħajt. Mela qgħidli naqra, Chiara xi tħobb tiekol? Kollox, ma jidirx fija. L-ewwel mistoqsija. Kollox. Il-plat favorit tiegħek hija Chiara? Brodu. Minn dak li kollu l-mudullun. Brodu. Chiara, x'tħobb tilbes l-iktar? Relax. Nħobb nilbes l-iktar jien. Ġifieri kellek tgħidlek ara, ħanilbes hekk u nħossni tajjeb, kif tilbes? Biċċa leggings, t-shirts, slipper u veritta. Chiara, l-iktar kanzunetta apparti tiegħek li għalik hija mitika. Naħseb tibqa mill-Eurovision Hold Me Now, tibqa dejjem għalija. Ma nafx mill-pija ta' mwis. Hold Me Now, jina nista' napprofitta ruħu nsejlek tkanta li biċċa minna a cappella. Mamma mia. Stenna prova ftakar. Hold me now, don't cry. Don't say a word, just hold me now. Aw, xalija, ismaħħa. Brava, Chiara, a cappella ħsattek, Vera, ħsatni. Chiara, ta' fuq il-palk, jew Chiara il-mama? Bħal xiex, fuq xiex. Ġviri, x'ti preferi, tkun il-Chiara l-famuża? Le, preferi l-Chiara privata. Li tuħsib it-tifla? Preferi l-Chiara privata, pero mbagħad bħala karattru u l-mod kif inħossni u hekk u mod kif tal-palk. X'in l-iktar ħaġa li iġġiel il-Chiara taqbżilha kif jgħidu bil-Malti? L-ipokrizija. Ma niflaħix. U x'in l-isbaħ virtu li għandek int? L-onestà naħseb. Chiara fil-ħodu, x'in l ħaġa li tagħmel? Min naf. Lanqas naf x'nagħmel fil-ħodu. Ma tkellimx, indum ħafna mx nġifti. Waħda minn dawk inti li dawk il-kwieti u toqgħodx tkellimni fil-ħodu. Mela mnalla ma kiena x'inġennek. Għaxin bil-kontra. U għed minn dawk li nqum fil-ħodu u jisu għadu marqal. Mal-ewel, mal-ewel. Anka l-klip nejjijom fil-ħodu. Ommi, mal-eħi. U xini l-axħar ħagġa li tagħmel bil-lej? L-axħar ħagġa li nagħmel bil-lej nitlob. Chiara temmen? Jiena minn dem kont nemmen, pero sforz mi xi xaddej daw l-aħħar snin, sirt iktar nemmen. Chiara, nixtieq forsi nsaqsik min xi xaddej dal-aħħar snin? Kelli naqa' problemi ta' saħħa kif ikollu kulħadd. Imma kienet naqra żgiċċatura fix-xifer ngħidu hekk. Pero jina Chiara naf li hija pozittiva, naf li hija fighter, naf li hija persuna illi taqla daqqa u tqum għal-tnejn. Eżatt. Ekk naf għal-Chiara jien. Bl-Inglis jgħidu don't mess with me, girl. Vera? Chiara, ġili kellek xi momenti imbarazzanti fuq il-palk? Fuq il-palk? Waqajt miljon darba fuq il-palk. Fil-fatt illum il-ġurnata fejn kun hemm tara hekk. Ma nersaqx. Jew ħafja, jew whatever fuq il-palka, x'nibża. ħafja ma nibżax. Ma biżraben nibża sirt. All right. Melek naraw ħafja sinjalli ikun hemm xi tara x'naqra. Ikun hemm xi ħaġa li mhux qed toġobni. Chiara,
Jina kantajt ilna żewġ kanzunetti The One That I Love, naħseb għal posta kantajt għax dik hija il-kanzunetta li l-unet għamlitek verament famuża, il-kelma famuża. Però wkoll għaliex hija dik il-kanzunetta li tissiġilla l-biberija tiegħi tiegħek. Eżatt. Xi ħaġa li jiena meta jgħidu li ma nisbaħ song ta' Kjara Angel ngħidhom jien saqsuni xina The One That I Love għax jiena hemmhekk fejn sirtna fil-Kjara. U hemmhekk kontu fil-vjaġġ kollu tassu. U fejn imma fejn anka nibtet ħbiberija inkredibilment sabiħa. U ħanejdilkom aneddotu żgħir ta' darba jiena u Kjara meta ġiet id-dar tiegħi għand ommi u konet nitkellmu u l-ommi għamlet l-minestra, ma nafx iftakarx. U qed nitkellem ma Kjara kont isni diġà nafa il nafa xi 20 sena sewwa. Qed tkellimni u f'daqqa naqbad il-platt tal-minestra u nixorbu kollu hekk. Issa ħanejdilkom issa laqta u wara hekk laqtu. U kif nizzilt il-platt, nara l-wiċċ ta' Kjara hekk. Issa jien nikol, biex bella ħlili. U f'daqqa waħda realizzajt. Illi l-Kjara nafa ma kontx dak iż-żmien nafek biżejjed biex inlaqqat il-platt tal-minestra u ma ninsija qatt ġifieri ġejt bla kliem ara biex iġib bla kliem dakinhar. Tiftakar ġifieri wiċċek baqa'. Niftakrek tilaq il-platti. Iskija qed ngħid hawnhekk. Kjara, konna din ngħidu daw is-songs bih The One That I Love. Issa ħriġ anka din is-single il-ġdida li hija Angel bil-Malti, xi kliem sabiħ għandha. Dik il-klim huwa ta' Kert, Kallejja, kont avviċinajtu u għetlu jina nixtieqek tiktibli Angel bil-Malti. U minn hemm ġifri llum il-ġurnata isnaħwa, nitkellmu ħafna ta' spiss, u napprezza ħafna biberija tiegħu wkoll. Prosit. Kjara, kif qed tara jiena x'wieħed minn dawk illi issa kif rajtek illi rġajt xrift u rġajt qed naraw u nisimgħu dil-vuċi spettakolari, wieħed minn dawk issa li ħanku warajk u nagħmellek il-propeller. Jiġifieri Magna Turbo, right, għaliex il-Kjara li talent enormi, talent naturali rridu ngħidu. Kjara, inti ma studjajtx. Xej. Dil-vuċi, u di xi ħaġa li inkredibbli. Il-vuċi ta' Kjara tajjela l-bambin, kif ngħidu. Eżatt, kif tajjeli natija. Li vera jrid ikollok it-talentu titwieled bit-talentu x'nafil whatever, imma biex ikollok dil-vuċi mingħajr training ta' talim u x'nafien, tkun verament għandek don mill-mulej illi fejurek. Jiena nixtieq insaqsik, għandek xi pjanijiet għandek xi ħolm li fleta żagħżugħa tagħna jistħoqilna li nwettqu Kjar? Naħseb il-ħolma dejjem tibqa' l nerbaħ l-Eurovision. Għax jiena taf kif jiena, kif qed inti, jekk ngħid di qabel ma nagħmilha mhux se noqgħod kwieta. U ġifier allura qed nimmaġna li għandna naqa' ta' imma mhux għalissa. Mhux għalissa, imma fil-pjanijiet. Dik hija l-ħolma ta' Kjara. Mhux il-ħolm, isa xi ħaġa li I want to achieve tipom m'għadni ma lħaqtix, allura għadni qed niġġieled biex nilħaqha. Kjara, immaġina 100 sena oħra jkun hemm enċiklopedija ta' personalitajiet Maltin. U jiftħu l-ktieb u jsibu Kjara. X'tixtieq li jkollok miktub ħdejk? Naħseb li għamilt onur il-pajjiżi. Nixtieq. Dik il-vuċi li għamlet onur il-pajjiżna. U li niftakruk għal dik it-temiża sabiħa. Għamilna naqra dik it-temiża. U meta kont għamilta jiena ma kulħadd dik li għamlita. Vera t-nisħija. Mela għandna war il-diskors. Kjara, żgur li hemm ħafna żgħażagħ li qegħdin jarawna illi jaspiraw li jkunu bħalek, jaspiraw li jkollhom il-vuċi, il-popolarità bħalek. X'parir tagħtihom il daw iż-żgħażagħ li qegħdin jarawna? Arajna nagħti dejjem l-istess żewġ pariri li nemmen bihom 100%. Waħda bqa' dejjem inti, tinbidel għal ħadd, dejjem
be true to yourself. U l-oħra hija jemmen fik innifsek. Għaxek ma temmenx inti ma sax ġil ħaddieħor jemmen. Tittemmen int l-ewwel. Ekku. Kera, jina nirringrazzjak ħafna, nixtieq inkompli nkellmek. Iveri, nixtieq insaqsik forsi l-ħar, iveri hemm xi ħaġa, xi pjanek fil-futur qarib illi. Ma nistax ngħidlek. Mela ħanna xi niġi ħadejk. Għandna xi pjan. Ma nistax ngħidlek. U jalbi ħudnejja ma ħanejt Batlek messaġġ. U ma ħanejt il-ħadd Le. U ejja. Le, ma għandi pjanijiet. U jekk tgħidlek le. Insa. Żgur. Żgur. Tal-aħħar. Nope. Alright, mela jina ħanaddi naqra ħallintik ukoll il-pendent ta' Aranissa, dana natuħ lill-protagonisti tagħna biss, ġifieri limited edition, u nixtieq natuħ lilek biex iżommu ħdejk u tossa bħalma jina nossih biberija kbira li issa ila, u ħana emozzjona ruħi ma rix nibki, li ila kemm ilna issa, xi minn 1997. Ġifieri 7 kważi 30 sena. 30 sena, mamma. Kważi 30 sena ta' biberija. Ħajja ta' bniedem. Jiena lija Kjara kienet għada u tibqa' dik il-vuċi il hija sinonima ma' suċċess tal-Maltin Lawċin li lin mixtutna. Għamiltilna onur u konvint li tkompli tagħmlilna onur, ikunu x'ikunu il-ħolm isiru javveraw ruħhom u javverawx, Kjara hija dik il-vuċi illi tagħmilna kburin li aħna Maltin u Lawċin. Thank you. Inħobbok, Kjara. Għax nafli minn qalbek. Nirringrazzjak, Kjara, grazzi li sebbaħtilna programm u minn hawnhekk naddu issa ħanaraw roħna fil-programm tagħna li darba ħanaraw naqra Mark u Mario x'parir ħajtuna għaż-żagħżugħa tagħna Gail.